l-odwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu mana sabiex issegwu dina il-polza għadħul fl-iskola tas-sekondarja tal-Konservatorju tal-Isqof ġewwa Għawdex. Illum huwa l-erba' 24 ta' Marzu u l-ħin huwa 11:30. Aħna f'din it-trasmissjoni santellaw il-polza tal-applikanti tat-tieni kriterju għadħul fl-ewwel sena sekondarja għall-Konservatorju tal-Isqof ġewwa Għawdex. Il-programm ta' dolodu huwa hekk billi nibdew l-ewwel nagħmlu talba flimkien, wara nagħmel introduzzjoni u wara intellaw il-polza. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Pratikament qegħdin lejliet il-ġimgħa imqazza u pitada huwa il-jum tad-duluri. Jum li huwa tant għażiż għalina l-Awċin u l-Maltin. U għalhekk nixtieq li nitolbu lill-Madonna li kienet preżenti fil-ħajja kollha ta' Ġesu, mit-twelid sal-mewt u anka fil-qawmien tiegħu wkoll. Imma aħna nhar il-ġimgħa niftakruha propju fil-mument li hija kienet ma' ġenbu f'dan il-sija tant diffiċli. Nitolbuha biex tkun magħna fil-żminijiet kollha ta' ħajjitna, speċjalment f'dawk il-mumenti diffiċli, bħalma kienet ma' ġenb Ġesu dakinhar ukoll. Nitolbuha l-kol flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija, Malla tlapalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Sinjuri, kif intom tafu, aħna diġà ikkomunikajna magħkom permezz ta' email fejn indikajnielkom il-laqgħa tagħna ta' dolodu magħkom permezz ta' din it-trasmissjoni. Tajnikom ukoll informazzjoni fuq l-applikazzjonijiet li rċevejna bl-ewwel kriterju u tajnikom breakdown tal-applikazzjonijiet skont kull kriterju u anka fuq il-website knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fis-sezzjoni tal-Polots ta' Għawdex tellajna wkoll l-ismijiet tal-applikanti. Kenna 65 tifla li diġà ġew irreġistrati fil-Konservatorju tal-Isqof ġewwa Għawdex u dan ifisser li minn 72 post kif iddikjarat fir-regolamenti ta' dħul, issa baqa' biss 7 postijiet tajjeb. Baqa' 7 postijiet għalikom li intom li applikajtu bħala applikanti oħra bit-tieni kriterju. Rċevejna 30 applikazzjoni b'dan il-kriterju. Għalhekk aħna issa santellaw il-polza bejnietkom il-30 kollha li qegħdin applikajtu qegħdin tieħdu sehem f'din il-polza. L-urna bdiet iddur hawnhekk ma' ġenbi u intellaw il-polots kollha tajjeb. Il-polots kollha ntellawhom għalkemm għandna 7 postijiet biss, ma ntellawx l-ewwel 7 u l-oħrajn inħalluhom hemm. Imma intellaw 30 polza kollha kemm huma u dan nagħmluh għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni biex nagħtu sodisfazzjon lil kull min applika li l-isem tat-tifla tiegħu kien hemmhekk sewwa li ħadd ma tħalla barra la intenzjonalment u laqqas bi żball tajjeb għalhekk intellaw il-polots kollha. It-tieni għaliex jista' jkun li xi ħadd minn dawk is-7 jew xi ħadd mill-oħrajn li diġà ġie rreġistrat fl-iskola tal-Konservatorju tal-Isqof fil-futur, ġim oħra, xahar ieħor, 3 xhur oħra, jiddeċiedi li jibdel l-iskola ma jattendix hemmhekk. Għalhekk aħna f'dak il-każ insejħu lil min imissu tajjeb, dejjem inċemplu lil min imissu. Qed nara li lesti mill-ewwel polza diġà telat, għalhekk ħanibda naqra l-polots waħda waħda. L-ewwel waħda hija il-1126 Stellini Krista 1126. Mbagħad għandna lil-1121 Aġus Maraja. Infakkarkom li aħna ntellaw ir-riżultat ta' din il-polza sa għada l-ofsinar nittamaw li tkun diġà tella r-riżultat ta' din il-polza u dejjem issibuh fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja
knisja.mt. Issa telat il-polza tal-1075 Galja Ċanaja. Għanna l-1069 Muscat Alexia Marie. Sanna l-1094 Rapa Jasmine. 1116 Farrugia Kimberly. 1116. $1119 Gat Maraya. Sajmis din il-polza li hija tal-1005 Buttigieg Tea. 1110 Attard Elena. 1017 Cini Sofia. 1061 li hija Attard Kaylee. 1061. Bat għanna il-1039 Vella Estelle. 1039. Għadna kif tellajna l-ewwel 12 il-polza Alexa nerġa' naqrom u intom tistgħu issegwuni wkoll. Fl-ewwel post għandna il-polza ta' Stellini Kristina, number 1, 1126. Il-number 2 hija Aġus Maraja, il-1121. Il-tielet post għandna lil-Galja Ċanaja, 1075. Fil-raba post għandna lil-Muscat Alexia Marie, il-1069. Il-number 5 għandna lil-Jasmine Rapa, li huwa il-1094. U il-number 6 għandna lil-Kimberly Farrugia, 1116. Number 7 għandna lil Gat Maraya, il-1119. Il-number 8 għandna lil-Buttigieg Tea li hija il-1005. Il-number 9 għandna lil-Attard Elena, 1110. Il-number 10 għandna lil-Sofia Cini, 1017. Il-number 11 għandna lil-Attard Kaylee, 1061. Il-number 12 għandna lil-Vella Estelle, 1039. Issa ngħaddu għal polza numru 13 u li hija tan-number 1129 Sherry Joy. 1067 għandna lil Borg Celine. 1038 Buhajar Kristina. 1085 Vella Maria. 1095 Kauki Emma Lynn. 1095. 1026 Sherry Nina. 1026.
1070 Vella Elisa. Vella Elisa 1070. One zero seven seven Grima Alaya. Grima Alaya. 1152 Asha Nicole. Asha Nicole. 1109 Camilleri Lashaya Rose. 1034 Tagliaferro Maraya. Tagliaferro Maraya. Dawk l-aħħar waħda ta' dan it-tieni lotta 12 polza u dan huwa tan-number 1123 Xkembri Maja. Issa se nerġa' naqra daw l-aħħar 12 li telgħu u nerġa' nibda bin-numru 13 li huwa ta' Joy Sherry 1129. Il-numru 14 huwa ta' Borch Celine 1067. Il-number 15 Buħaġar Kristina 1038. Number 16 Vella Maria 1085. Il-number 17 huwa ta' Kawki Emma Lynn 1095. Batanna il-number 18 ta' Nina Sherry 1026. Il-number 19 huwa ta' Vella Elisa 1070. Il-number 20 ta' Alaya Grima 1077. Il-number 21 Nicole Asha il-1152. Il-number 22 huwa ta' Camilleri Laisha Rose għanna il-1109. Bat għanna il-number 23 ta' Maraja Tagliaferro 1034. Il-number 24 huwa ta' Xkembri Maja 1123. It's not important. Thank you. 1071 Farrugia Sasha. 1031 Zammit Mattea. Nixtieq ngħidilkom li jekk kolkom bżonn tiċċemplunna tistgħu dejjem iċċemplunna fuq il-number 77865241 kif qiegħed taraw fuq l-iskrin ukoll. Issa kien imiss il-polza ta' 1135 Spiteri Melissa. Il-1035 Attart Jasmine Victoria. Issa jmiss il-polza ta' 1025 Grima Kajla 1025. 1101 għanna lil Saliba Paula 1101. Naħseb dik kienet l-aħħar polza li kellna ta' daw 30 applikant, sa nerġa' naqra dawk li telgħu l-aħħar 6 tajjeb. Mela, għandna lil Sasha Farrugia bin-number 25 u l-index tagħha l-application number huwa 1071. But it-26 għandna lil Zammit Mattea bil-1031. Fin-numru 27 għandna lil Spiteri Melissa 1135. But għandna il-number 28 Attart Jasmine Victoria u l-application number tagħha huwa 1035. Wara għandna fin-numru 29 għandna lil Kajla Grima bil-1025
U fi 30 post għandna lil Paula Saliba bin-number 1101. Tajjeb, dik hija l-polza li r-riżultat taħna aħna issa nippubblikaw fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fis-sezzjoni ta' Għawdex u tkunu tistgħu taraw anke reġistrazzjoni ta' din it-trasmissjoni li aħna kif għamilna. Dawk li ġew fl-ewwel 7 postijiet aħna se nikbulhom permezz tal-email u nitolbuhom jikkonfermaw l-għażla tagħhom, id-deċiżjoni tagħhom li se jibgħatu lit-tifla tagħhom fil-konservatorju tal-Isqof ġewwa Għawdex. Kif għattilkom fil-bidu jekk xi ħadd minnhom jiddeċiedi issa jew fil-futur li jibdel il-ħsieb tiegħu ma jkunx jixtieq li jibgħat jibgħat it-tifla tiegħu fl-iskola ta' Għawdex aw tal-konservatorju tal-Isqof ikun jista' jagħmel dan u aħna nsejħu lil min imissu, ġifieri f'dan il-każ insejħu lin-number 8. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja lit-tim tal-Uffiċċju tal-Iskejjel tal-Knisja ta' Dħul, l-Nutar, il-Wi Media, l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni, tal-kooperazzjoni ta' kulħadd. Nawguralkom il-ġurnata t-tajba.